L-għada l-Gazzetta llum żvelat li d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi ħa kamra mħallsa mill-grupp ta' Tomas li kien imexxi Jorgen Fenek fil-lukanda lussuża Hilton f'Tel Aviv ma naqsux l-osservazzjonijiet għal mod kif Azzopardi qed jipprova jiġġustifika l-istorja. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Jason Azzopardi prova jiġġustifika l-fatt li ħa kamra mħallsa f'lukanda lussuża fl-Iżrael billi qal li kienet sorpriża għalih li kienet ġiet imħallsa mill-grupp ta' Tomas permezz ta' Ray Fenek. Ftit ħin wara li ġiet żvelata l-istorja, Jason Azzopardi ftakar xi dettalji anki jekk sa propju ftit jiem qabel fi programm fuq ix-xandir nazzjonali, Jason Azzopardi qal li ma jiftakarx jekk ħax xi ħaġa mill-grupp li kien hemm involut Jorgen Fenek, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Bil-grupp li huwa kien CEO, int pereżempju qatt ma ħadd xejn minn għandhom pereżempju l daw il-grupp? Żgur mhux minn Jorgen Fenek. Le, mill-grupp, qed tistaqsi kif inkun preċiż bħala avukat jien. Qatt ħadd xi ħaġa. Ma niftakarx li qatt ħadd xi ħaġa. Qatt ma ħadd xi ħaġa. Azzopardi li tkaża b'ħadd ieħor dwar l-istorja tiegħu f'Tel Aviv qal li ma setax isib lukanda l-5 ijiem fl-Iżrael u sostna li kellu tieġ hemm. L-argument li Jason Azzopardi ma setax isib post fejn jorqod fil-pajjiż fejn hemm l-art imqazza u Bethlehem tefa' ta' ġebla l-bogħod ma niżlet xejn tajjeb mal-kummentatur politiku Simon Merċieqa li saħaq li Azzopardi lanqas kien sejr f'pajjiż fejn ma hemmx lukandi. Li tajt li ġo Tel Aviv ma stajtx issib lukanda murajda kif jgħidu l-Amerikani lill-Marines. Jekk għandhom xi ħaġa tajba l-lut hija li fejn jidħlu l-interessi finanzjarji huma dejjem kienu għadhom fuq quddiem. Araqat ġo Tel Aviv l-aktar belt importanti ġewwa Iżrael mhux se jirnexxielek issib fejn tibbukja. Isek qed tgħid li ġej f'Malta u ma sib booking kimkien. Min jaf l-affarijiet jaf li Jason Azzopardi mhux qed jgħid il-verità, saħaq Simon Merċieqa. Il-ġurnalist Xavier Balzan ukoll għadda osservazzjoni dwar is-saga marbuta ma' Jason Azzopardi u dak li prova jiġġustifika. Skusi, inkun politiku, inċempel, għax għandu bżonn immur, insib lukanda, issa ma nafx minn immur Tel Aviv. Għal 4 ijiem, 5 ijiem u ma jibbukjax il-lukanda, insomma ma jimpurtax. Imma da mhux l-uniku każ. Jiena informat li Jason Azzopardi għandu tradizzjoni twila li jitlob in-nies l-affarijiet b'xejn. U jekk jogħġbok ma jisfidanix, għax jiena l-iktar ħaġa importanti li fil-politika ma tipprovax tidher iktar verġni milli jint. Intant is-Sunjura Marika Azzopardi Balzan, il-mara tad-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi, qalet li lila ma ħadix miegħu f'Tel Aviv, iżda Jason Azzopardi rid imur waħdu biex wara t-tieġ joqgħod fuq il-qabar ta' Kristu. F'kitba fuq il-profil tagħha fuq Facebook Azzopardi Balzan qalet li għat-tieġ hija kienet mistiedna għaliex l-invit tat-tieġ wasal għandha d-dar. Dan kien tieġ f'Marzu tal-2017. It-tieġ kien ta' tifla ta' rabbi li Jason Azzopardi sar jaf meta ltaqa' miegħu meta kien Ministru kien parti minn delegazzjoni fl-Iżrael. Spjegat kif żewġa qalilha li rid imur waħdu għat-tieġ għaliex wara t-tieġ kien sejr Ġerusalemm u se jagħmel lejl fuq il-qabar ta' Kristu. Għandu bżonn joqgħod ftit waħdu, spjegat Azzopardi Balzan dwar dak li kien qalilha żewġa. Spjegat li meta ġie lura xi jiem wara skopriet li t-tieġ ma marx waħdu u flok ħalila, Jason Azzopardi mar ma' sieħba li għandu bħalissa li jisimha Flavia Borx Bonaci. Marika Azzopardi Balzan spjegat li Jason Azzopardi baqa' magħha d-dar għall-kampanja elettorali u wara l-elezzjoni ta' Ġunju tal-2017 telaq mid-dar matrimonjali. Il-mara ta' Jason Azzopardi spjegat kif Ġunju Jason Azzopardi telaq mid-dar matrimonjali wara li anke kien inqabad li mar Londra ma' Borx Bonaci. Dakinhar skont il-mara li għadha legalment miż-żewġa ma' Dr. Azzopardi u kien qalilha li sejjer Londra għax tzieħ qed imut. Qalet li dan spjegat wara r-rapport fil-medja li fih ġie żvelat kif Jason Azzopardi mar Tel Aviv u kellu kamra f'lukanda lussuża mħallsa mill-grupp ta' Tomas li kien imexxi Jorgen Fenek. Dan jien qed ngħidu biex nirrispondi lil dawk kollha li l-bieraħ ċempluli u staqsawni jekk kienx l-istess tieġ li ma ħadniex miegħu u ħafna affarijiet oħra, temmet tajt Marika Azzopardi Balzan.